Il-podcast il-politiku u miġjub lilkom minn Friends Kebab and Grill li jinstab 16 triq il-Kappillan Ħamrun. Tista' ssibhom ukoll fuq Bolt Food. Brothers Wholesalers and Groceries. Qasmu ċilindri tal-gas tad-ditta Liquigas Malta. Joffru wkoll servizz ta' konsinja wara l-4 ta' filgħaxija. Biex tirċievu ċ-ċilindru tagħkom id-dar, ibatu l-lokalità u l-indirizz indikaw id-daqs ta' ċilindru li għandkom bżonn, għamlu dan billi ċemplu fuq 9907 7143 jew 9911 6322. Nilqakom għal programm ieħor il-Politiko. Lejla ġew l-istudio miegħi nilqa' Ludwig Kawki. Nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna. Kif aħna Ludwig? Grazzi tal-istedina u insellem il-dawk li tiseguna. Mela, Ludwig, inti ħatkun kandidat għal Partit Nazzjonalista. Tista' tgħidilna forsi kif ħadda l-passek biex tidħol fil-politika? Jiena kif qed tajjeb inti jiena kandidat ġdid tal-Partit Nazzjonalista u ħeġ fuq minn distrett, jiena naħseb ħajti qatt ma immaġinajt li ħireġ għall-politika nkun onest miegħek. Imma fil-każ tiegħek kienet letteralment vokazzjoni fejn jiena ħassejt li dil-kultura tax-xejn mhu xejn. Il-fatt li kollu sjaddi, tajjeb ngħidulu ħażin u ħażin ngħidulu tajjeb. Ħassejt li letteralment jinkelli nagħmel dal-pass il qudiem. Ma kienitx deċiżjoni faċli, qabel ma dan il-pass tkellimt mal-familja, meta ovvjament qbilna wkoll bħala familja, mbagħad għamilt il-pass, ħersaqtej il-Partit Nazzjonalista xi sentej u nofs 3 snin ilu biħsieb jiena nikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Issa ovvjament għaw żewġ partiti kbar Malta, l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista u issa jisom donnom meta faqsu ħafna partiti wkoll żgħar. Però inti għażilt il-Partit Nazzjonalista. X'kienet ir-raġuni li tażel il-Partit Nazzjonalista? Forsi għax inti naf lilek li bdejt taħdem daqsxejn. F'mument li Special Labour kienet jirbaħ rebħa wara oħra, ma morx għall-kumdita. Mort biex. Għażilt il-Partit Nazzjonalista għax fih rajt rifless tal-prinċipju valuri li trabbejna aħna fihom. Għalkemm issa għażla naturali jiena nissieħeb mal-Partit Nazzjonalista. Apparti jiena nemmen li l-Partit Nazzjonalista bil-viżjoni li għandu li l-proposti qed iressaq jista' joffri futur aħjar il-pajjiżna u l-kull wieħed waħda minnha. Li xtaqt ngħidlek ukoll fuqi jiena miżżewweġ u għandi tifel ta' 11-il sena. Jien ġej mid-dinja tan-negozju, però xi ftit ta' snin ilu ġietni opportunità fejn stajt nirtira mill-negozju tal-familja. Għalkemm kelli ħsieb li niftaħ negozju meta poġġina madwar il-mejda bħala familja. Snaqbilna li għal-moment inwarrab il-ħsieb li kelli niftaħ negozju ieħor u nkun full-time papa, nkun dak il-persuna li bħala ġenitur nkun dik il-ġenitur li jena jdu għek niddedika ħajti għat-trobija ta' tifel u nara jena li jena l-esperienza nikber fl-imkien ma' tifel u ma' seta tibqadja bil-professjoni tagħha. Semma ħafna l-familja fil-fatt li għal-qalbek ħafna. Inti mill-esperjenza tiegħek qed inti qed trabbi t-tifel, illum nafu li hawn ovvjament ġenituri li fejn il-mara eżempju jkollha karriera u r-raġel forsi jkollu inqas u qed jagħmlu daw il-deċiżjonijiet li r-raġel forsi irabbi tfalu iktar mill-mara. X'sodisfazzjoni tik dan inti bħala ġenitur? Jiena bħala ġenitur tieni sodisfazzjon kbir għax kif għadlek l-ewwel jiena ħassejtni li kbirt flimkien mat-tifel, fil-fatt inħossni aktar close mat-tifel meta jiena ngħidu bħala familja ħadna d-deċiżjoni, ovvjament kellimt anke ma' ommi li ovvjament ġejja minn ġenerazzjoni differenti fej kellna dik l-idea li bil-forsi ir-raġel jekk tkun dak li timur għax-xogħol u jiġib il-flus id-dar. Speċi l-kunċett issa ġi bil-maqlub, ma naħseb fl-aħħar mill-aħħar fehmitu u naħseb is-soċjetà tagħna għatanna dik il-mentalità li bil-forsi r-raġel tibqa' dar kemm forsi qed tinbidel naqra, però anke meta titkellem man-nies biex naf tiġi taqa' man-nies f'ċertu okkożjonijiet. U tgħidlek speċi x'inti tagħmel, tgħidlu jiena full-time papa speċi isom ngħidu isma' speċi tintelax. Tintelax speċi ngħid għax tgħidu speċi jiena speċi jiena m'għadniex fid-dinja tan-negozju issa speċi ħajti spiċċat. Allura nsaqsi jien naf il-mara tradizzjonali tad-dar, meta tfalli kbir ġifieri l-iskop tagħha f'ħajta spiċċat, għana speċi realizzajt li jiena fl-aħħar mill-aħħar dan il-pass għamiltu għal ġid tal-familja. Allura speċi m'għandix għalfejn ngħidu hekk nħossni ħażin meta n-nies jgħidu jiena f'ċertu kummenti.
U forsi t-tifel issa li badaw kol jikber, tara li tfal meta jkollhom iktar ħin mill-ġenituri li jistgħu qattaw magħhom. Għax sfortunatament hawn ħafna nies ma jistgħux laqqas il-mara u qas ir-raġel ma jrabbu tfal żaru, tant kemm iridu jaħdmu. Dik tħall impatt fuqhom, volli tfal iridu dak il-caring u l-ħin, ovvjament. Hawnhekk ħajkun idħol fil-politika, ovvjament. Il-Partit Nazzjonalista dil-ġimgħa jew il-ġimgħa l-oħra ħareġ xi proposti għandhom x'jaqsmu mal-familja. Ħansemmi tnejn minnhom. L-għajnuna finanzjarja nagħtu l-ġenituri li jgħażlu jibqgħu id-dar u il-tax credit li ħajat il-kumpani ħaj jinċentivaw it-teleworking. Jiena bħala full-time papa, dejjem ħassejt il-bżonn li il-gvern jagħti xi tip ta' apprezzament il dawk il-ġenituri li bħali jgħażlu jibqgħu id-dar biex ikun jagħtu aktar kontribut fit-trobbija ta' tfal. L-esperti jgħidu kemm huwa importanti li it-tfal ta' ftit xhur l-ewwel ftit snin ta' ħajjithom huwa importanti trabbew mill-ġenituri. Ħabba l-iżvilupp emozjonali tagħhom u din ġej esperjenzat, ġieli t-tifel kien tkun taraħ ikollu bidla fl-emozzjonijiet tiegħu, ara inti tgħinu qisu biex jiddilja mal-emozzjonijiet li jkollu. Nifhem ukoll li fid-dinja tal-lum, ir-realtà tal-ħajja tal-lum li kulħadd bil-commitments tiegħu li tittaħdem biex taħaq mal-bżonnijiet tal-ħajja, nifhem li għalkemm hawn min jixtieq li forsi jaqaf mix-xogħol biex ikun jista' jaqta' aktar ħin mal-familja ma jistax, però in-natura tax-xogħol tiegħu tista' tippermetti li jaħdmu mid-dar. Ara dejjem kont nara fil-bżonn li l-gvern għandu bżonn jinċentiva il-teleworking biex dawk il-ġenituri jixtiequ għalkemm jaħdmu jixtiequ fl-istess kien jaħdmu mid-dar. Però fl-istess kien jagħtu kontribut fejn tidħol trobbija ta' tfal kun jistgħu wkoll. Il-gvern qed jinċentiva lill-ġenituri biex ikollhom aktar tfal. Hija xi ħaġa tajba fl-opinjoni tiegħi, però fl-istess kien ishom meta mbagħad il-ġenituri jkollhom tfal u mbagħad ishom ngħidu hekk id-direzzjonhom biex it-tfal il-ġenituri jitfgħuhom Isa jassamiltom ħara x'ħata faċin. child care. Jien mhux qed ngħid isma' is-servizz ta' child care b'xejn huwa ħażin u s-servizzi joffru l-iskejjel bħal il-breakfast, il-club il-316. Jien mhux qed ngħid li s-servizzi huma ħżiena, xejn affattu, anzi għal dawk il-ġenituri li jaħdmu ħinijiet twal għax m'għandhomx għażla u forsi l-xogħol tagħhom ma jippermettix li daw jistgħu jaħdmu mid-dar. Ovvjament li inti tħalli tfal għal daw is-servizzi m'għadix iżjed għażla, m'għandhomx għażla ħlief li bil-forsi ħallu tfal għal daw is-servizzi, allura jiġi għal daw il-ġenituri għal daw il-familji daw is-servizzi essenzjali. Però jiena li jinkwitani hu li għandek familji għax ma jistgħux jagħmlu altrimenti biex ilaħqu ma' l-għoli tal-ħajja u sfortunatament huma numri kbar, għalkemm jaħdmu ħinijiet twal, xorta waħda min jew ilaħħaqlek eżatt mal-aħħar tax-xahar, jew inkella ma jilaħħaqlekx mal-aħħar tax-xahar. U peress qed jaħdmu ħinijiet twal, sfortunatament ħajkollina jkun jagħmlu sagrifiċċju li ma jkollokx ħin għal mal-familja. Hawn min joħroġlok kmieni filgħodu meta tfal jkun għadhom rieqdin, idħol lura d-dar meta tfal jkun għadhom rieqdin, għal dan sfortunatament għax m'għandhomx għażla oħra qed jiċċaħdu mill-ħin minn mat-tfal. U naħseb di għandha tixar bozza ħamra lill-gvern li hawn daw it-tip ta' sitwazzjonijiet. Jena nemmen li bil-proposti tiresaq il-Partit Nazzjonalista sija fej biex insaħħu lill-familji tagħna u l-proposti wkoll li qed jindirizzaw fejn jidħolu li tal-ħajja. Naħseb li daw iż-żewġ sets ta' proposti flimkien naħseb li sajjenu daw il-familji għandhom daw is-sitwazzjonijiet biex ikun jistgħu jaħdmu aktar ħinijiet flessibbli, allura jkun jistgħu jsibu il-bilanċ li għandhom bżonn biex ikollhom aktar ħin mal-familji tagħhom. Tgħidli mhuwiex importanti jkollna ekonomija b'saħħitha, huwa importanti jkollna ekonomija b'saħħitha, però mhux meta di tkun għad-detriment tal-familji tagħna. Jien nemmen l-ekonomija għandha ddur mal-bżonnijiet tal-familji tagħna, il-Partit Nazzjonalista jemmen li fil-politika fiċ-ċentru tagħha tkun hemm il-bniedem. U naħseb jiena b'daw il-proposti resaq il-Partit Nazzjonalista juri bil-fatti li l-Partit Nazzjonalista jemmen li vera fiċ-ċentru għandu jkun hemm tal-politika il-persuna, f'dan il-każ il-familji tagħna. Voldri temmen ukoll li speċi anke l-Partit Nazzjonalista bil-proposti li qed jagħmel li hemm bżonn nisu kważi kampanja daqsxejn ukoll edukattiva lil min ħaddem. Għax jisnadna wisq bil-mentalità u bil-fors tiġi tmensija tax-xogħol u jista' jkun ma tiċċaqlaqx u għandna kumpaniji mbagħad barranin bħal eżempju tal-gaming li daw ilhom hawnhekk u daw jaħdmu diġà bi flexible hours mid-dar u hekk iħallsu pagi tajbin ħafna u intom temnu li dik il-way forward li ovvjament
għandna ninċentivaw daw in-nies. Le, jien naħseb huwa importanti li ssib il-bilanċ bejn il-ħajja u bejn il-familja, huwa importanti. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista kien ħafna fuq il-work-life balance, u naħseb jiena sfortunatament naħseb ġejna f'sitwazzjoni jew ċikku vizzu seħru li trid li persi poġġejna l-ekonomija qudiem kollox qudiem kulħadd. Issa kulħadd ma nafx kif qed nara jiena isna nitilfu mill-prinċipju l-valuri tal-familja f'dan il-każ. Naħseb hija ħasra hu. Issa, inti peress li diġà bdejt ġejt aċċettat bħala kandidat. Bdejt il-ħidma tiegħek diġà u x'qed tagħmel ovvjament bdejt il-ħidma tiegħek biex tersaq lejn nies Jiena ġejt u jsiru jafuk. Jiena ġejt isu approvat xi xarejn ilu, però tista' tgħid il-ħidma tiegħi bdiet mal-ewwel għada li ġejt approvat bħala kandidat. Bdejt ovvjament bil-home visits. Essenzjalment ovvjament f'xarej dak s'issa kelli ċans u mmur ndur il-każini wkoll. Mela. Issa domanda li jmiss. Inti fid-djar meta tidħol u tintaqa' man-nies. X'inhu huma l-issues l-iktar li tisma' problemi dwarhom, għax ovvjament kulħadd jkollu l-problemi tiegħu minn ħaġa minn oħra, però l-iktar forsi tnejn tlieta li tintaqa' magħhom. Jien l-aktar li nkellmek fuq is-sentiment li hemm barra li tista' tgħid huwa fil-maġġor parti tiegħu. Is-sentiment komuni huwa li n-nies qed iħossu li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Mhux qed toġobhom id-direzzjoni qabad dan il-pajjiż. Però mbagħad hemm min ikellimni fuq l-issue tal-problema ta' traffiku. Hemm min ikellimni fuq l-issue tal-għoli tal-ħajja. U ntqajt ma' persuna partikolari kombinazzjoni lil ġimgħa fej ovvjament il-home visits aħtu speċi kollu bżonn xi ħaġa naf tkun qed jinqataw biex nisma' u surajtu li tgħidli xi ħaġa qatlu sektet tgħidli xi ħaġa sbi. Għalliwa ħalli ħanajlek għalina għalli ftit tastinilu għalli investejt fil-pannelli, għalli ħanqermjek għalli ħatlhom, għallissa għalli ħareġ permess għaw dejja ħad titla blokk appartamenti, għallissa li l-blokkat appartamenti kif ħadd titla għalli ħatoqgħod inconvenient li l-ġirien tiegħi għaliex ħadd tattenna ovvjament l-aċċess għax investimenti Għalli-sena għalli tħal flon, għalli għatinħazu, għalli nasa xiex jissa ġejt bil-Malti tħal f-investiment li da muħajrendi li xej l-ura. Għatlu ħat par illegali jena, għalli legalment ma nista namel xej, għalli mawx liġi li t-regola daw is-situazzjonijiet. Il-Partit Nazzjonalista fl-2017 kien tiġa bel jitkellem fuq is-solar rights, ġifiri kien tiġa konxu ta' din is-sitwazzjoni għalli daw in-nies li jisofru dit tip ta' inġustizzja għadhom jiġu ikkumpensati. Meta l-gvern dok jiġi kritikat il-mod kif qed nibdu li qed nollu, l-risposta tal-gvern tkun li waħħal fil-local plans tal-2006. Jekk l-ixxu tal-mod kif qed nibnu hija il-local plans, allura nsaqsi għalfejn ma nbidlux il-local plans. Suppost jekk mhux sejjer żbaljat, suppost il-local plans jibdlu kull 10 snin, ġifi suppost 9 snin ilu nbidlu l-local plans. Għala ma nbidlux jekk l-issue hija il-local plans. Ma nafx ħansaqsi, forsi hemm xi ħadd għax ma jaqbillux jinbidlu l-local plans. Issa di forsi wkoll tista' tkun daqsxejn relatata. Waħda mill-ikbar problemi ukoll li għandu l-pajjiż hija dik ambjentali, speċi qed jinħoloq inkonvenjent kbir għal nies arja ħażina, trabijiet, ħmiex kullum kien. Issa qed naraw każijiet volder b'mod regolari fejn qed tittieħed art agrikola biex jew jinbnew il-flettijiet jew jinbnew is-supermarkets u dawn l-affarijiet kollha. Taħseb li irid isir xi ħaġa radikali għax ma ħajfdlenna letteralment xejn aħna bħala ambjent naturali u dawwa ta' tedrement kbir għas-saħħa, kemm fiżika u kemm mentali. Jiena bħala ċittadin ovvjament fejn jidħol l-ambjent ovvjament ninkwieta f'dak is-sens meta inti tara ir-ritmu maġġi li biħaddej is-settur tal-kostruzzjoni, isek bla ma trid kultanti fuq tgħid isma' ħares 10, 15, 20 sena oħra, diftit art verġni fadlinna. Se jsir minna spiċċaw nitilfu għadi, verament Malta se tispiċċa blokka waħda ta' blokka sħiħa. Dik hija domanda naħseb ħafna nies hemm barra tisaqsu jiena naħseb fl-opinjoni dejjem tiegħi naħseb il-gvern di hija sikkina li taqta' mill-ġiex naħar. Jekk le ekku. Però jiena naħseb il-gvern huwa importanti jpoġġi madwar il-mejda. U madwar il-mejda kun hemm nies li jkunu esperti f'dan il-kamp, kun hemm l-ambjentalisti madwar il-mejda, kun hemm ukoll in-nies li għandhom ovvjament ġej mid-dinja tal-kostruzzjoni. Forsi li qed toħlom xi ħaġa. Bil-forsi tkun hemm ġiex daqat. Jiena l-opinjoni tiegħi jiena naħseb li wasal iż-żmien il-gvern ipoġġi bil-qiegħda madwar din il-mejda jkun hawn daw kif qedlek ir-rappreżentanti
ambientalisti, nies li jifmu fis-settur, u esperti u nies li ġejjin mis-settur tal-kostruzzjoni. Issa, il-gvern ta' spiss nisimgħu jitkellem, speċi kemm qed jagħmel affarijiet għall-ambjent u project green qas naf kemm il-ħaġa vvintaw u dipartiment ivvintaw, però tista' tgħid kull survey li qed joħroġ mill-EU Malta tkun dejjem tista' tgħid fil-qiegħ fejn jidħol l-ambjent. Kemm użu tal-enerġija rinnovabbli, kif forsi semmejt anke inti ta' dassinju li da jaqbdu jkollu solar panels da jgħattu għomlu pratikament għaddiju l-enerġija naturali li kienet iġib. Għalfej taħseb imma li qed infallu daqshekk fl-ambjent, għax m'hawnx viżjoni, għax mhux nagħtu każ fil-verità. Jiena naħseb waħda mill-problemi hija għax kif għadlek l-ewwel impoġġu l-flus u l-ekonomija qabel kollox u kulħadd. F'dan il-każ qed impoġġuh quddiem l-ambjent. Jiena kif semmejt l-ewwel, ġifieri dan il-każ partikolari fejn jitlu solar panels, ġifieri hemm min issa tirraġuna ħares għalfejn jiena għandi ninvesti fl-enerġija alternattiva. Meta jiena m'għandix garanzija kiena ħan investi flusi u kemm bżonn iħu loan. M'għandix l-ebda garanzija ta' peta teġi xi ħadd taħdej jew jibni blokk appartamenti, ġifieri mbagħad sfortunatament ikolli ngħid li jidher dan fis-server meta aħna li niġu dejjem minn tal-aħħar. Etna sfortunatament għax ma nħux pjaċir meta pajjiżna f'daw it-tip ta' surveys, ovvjament ma nkunx minn ta' quddiem. Biex inkomplu nżidu daqsxejn fuq din li semmejt inti għax in-nies jisom qed jaqtaw qalbhom ukoll jagħmlu l-investiment ħabba ċertu affarijiet. Ukoll smajna dal-aħħar ħafna eżempju fuq l-electric cars. Rridu ninċentivaw biex inġibu dik. Però da jekk mhux qed isiru charging points biżejjed, dajrit jinbidlu t-toroq kollox irid jinbidel dik. Ma jkomplix l-argument li qed inti n-nies qisek mhux ħaddihom tort tgħidlek jiena ħanaħraq flusi. Issa nara xi ħaġa kontradittorja f'liema sens. Inti issa għandek il-gvern jinċentiva biex in-nies jinvestu f'enerġija alternattiva biex nibżgħu tal-ambjent. Però mbagħad minn naħa tal-gvern fejn tissemmi inti charging points, mbagħad isum hemmx investiment biex aħna ovvjament ikonna ninċentiva nagħmlu żekuraġġ issa smajt li waħda ma' raġunijiet hija dik għax hekk inti ħajkollok charging points u ħajkollok il-karozzi qed jiċċarġjaw, se jkun aktar problema fejn tidħol is-settur tal-enerġija. Mhux hekk li diġà għandna. Mela, il-gvern hemm f'dawn l-aħħar 10 snin u għafat li l-ekonomija kibret. Voldri on paper l-ekonomija kibret żgur. Però nafu wkoll llum il-ġurnata kważi tista' tgħid kulħadd qed jammetti li parti kbira milli żdiedet l-ekonomija tagħna u għax ġibna ħafna iktar nies. Reċentament għadu kemm qal il-Ministru biss is-sena l-oħra ġabu 33,000 barrani ġdid minn Third World Country Nationals. Issa, il-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem bifel li rridu naraw nerġgħu nibdew nattiraw tip ta' xogħol ta' added value, jobs ta' kwalità, għax ovvjament il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin qed titnaqqar, speċi il-pajjiż is-sajżu li hu ma nistgħux nagħmlu mirakli ħadd, u ovvjament dak aktar ma ħaġġib nies iktar ħajkollok problemi f'kollox tista' tgħid. Għalfejn il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkollu dil-viżjoni kif forsi kellu fil-gaming jew financial services. Kien hawn perjodu ma tawl dawn l-aħħar 11-il sena fejn kien hemm shift minn ngħidu hekk minn nies li kienet jaħdmu mas-settur privat marru mal-gvern. Fl-opinjoni tiegħi naħseb dak ħoloq vakum fis-soċjetà mbarra fejn jitlu l-ħaddiema Maltin. Meta mbagħad il-privat beda jfittex ovvjament biex jimpjega n-nies u meta l-ekonomija bdiet tikber, il-problema aktar żdied għax ma bedex isib ħaddiema u meta dar fuq il-gvern, is-soluzzjoni tal-gvern kienet dik li isma' issa nġibu l-ħaddiema minn barra mill-pajjiżi tat-tielet dinja. Jiena m'għandix xejn kontra ġifi daw il-ħaddiema tiġu minn barra, anzi naħseb li ħafna minnhom daw huma vittmi u qed jiġu abbużati. Però stiżibna l-ekonomija u ma sarx investiment fejn tidħol l-infrastruttura u fejn tidħol l-enerġija, fejn jidħol is-settur tas-saħħa. Aħna kien teġa kellna problema qabel ma żidna l-popolazzjoni fejn jidħol it-traffiku. Stess immaġin kemm żied aktar il-problema tat-traffiku meta żdiedet il-popolazzjoni. Peress ma sarx investiment fejn jidħol is-settur tal-enerġija, dak kien it-tieni sajf fejn esperjenza naqtuh tad-dawl għal tul ta' ħin. regolari. Għal tul ta' ħin fejn kien hemm anke min kellu jarmi li kellu fil-friġġ. Fejn jidħol is-settur tas-saħħa l-istess, peress ma sarx investiment, ovvjament l-isptar mhux qed ilaħħaq mad-domanda li għandna ħabba żieda tal-popolazzjoni, għandek anke dranaġġ.
Ġifieri jiena naqbel mal-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista meta qed isma' għandna bżonn mudell ekonomiku tal-kwalità. Xiex jgħidlek isma' investu f'turiżmu ta' kwalità, ninvestu biex inġibu niċeċ ekonomiċi ġodda li jrendu jagħtu pagi aħjar. Issa tgħidlek ħanġibu turista kwalità bliema mod ħan indirizzaw problema tal-overpopulation. Ħati eżempju, mela, jekk aħna fil-preżent 10 turisti qed iħallu fl-ekonomija ta' pajjiżna 10 euro. Però kien ġibu turista kwalità. U 5 turisti ta' kwalità ħallu fl-ekonomija ta' pajjiżna mhux 10 euro, 20, 30 euro. Għal dak ifisser inti biex tkabbel l-ekonomija tal-pajjiż m'għandekx inti bżonn volum ta' turisti għax inti dak it-turista kwalità tiġġib ikun biżżejjed biex jagħti qed iħalli biżżejjed fl-ekonomija ta' pajjiżna biex tkompli tissaħħaħ u tkompli tikber. U eventualment inqas ħaddiema wkoll barra Eżatt, huwa ċirku. Issa fil-każ li inti qed inġib niċeċ ekonomiċi ġodda daw qed jagħtu ġobs ta' kwalità, qed iħallsu tajjeb, min tikri appartamenti, minflok qed tikri appartament li da qed jikri għal 10 min nies biex idaħħal 1200 euro fix-xahar, qed tikri l-istess appartament għal 3 min nies u qed idaħħal 1200 euro fix-xahar. Però qed innassu mill-istress żejjed li għandna fuq l-infrastruttura. Ta' dranaġġ. Ta' dranaġġ, eżatt. Allora jiena nemmen li bil-viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista ma' dawn ovvjament proposti oħrajn, naħseb nistgħu nindirizzaw il-problema tal-overpopulation. Il-Partit Nazzjonalista ikun ċar isma' mhux qed jgħid isma' aħna mhux se jkollna bżonn ħaddiema. Mhux jekk ma tistax tixtri overnight ovvjament. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid isma' ħares li għandu ilu jgħid li hemm bżonn isir eżerċizzju biex naraw kemm għandna bżonn ħaddiema u f'liema settur. Issa l-gvern fehem il-bżonn tagħha u qed jagħmel eżerċizzju issa li hi xi ħaġa tajba, però missu sar qabel. Issa jekk inti minn dal-eżerċizzju jsir jirriżulta pereżempju għandna bżonn sow ħaddiema naf fis-settur tas-saħħa, huwa importanti nies inġibu jaħdmu fis-settur tas-saħħa jkunu kwalifikati biex jaħdmu fis-settur tas-saħħa, jkollhom esperjenza wkoll fis-settur tas-saħħa, mhux inġibu nies li daw qas ikollhom idea. Il-komunikazzjoni speċjalment. Ukoll jiena nemmen fil-fema tiegħi li dawn il-ħaddiema jiġu għandhom nagħmluhom il-Malti bażiku. Għandna nagħmluhom ukoll xi ħaġa fuq il-kultura tagħna, għandhom jiġu integrati fil-komunitajiet tagħna biex dawn ħossuhom parti mis-soċjetà tagħna. Jiena naħseb ukoll fil-fema tiegħi, stadina l-opinjoni tiegħi personali. Naħseb il-gvern għandu bżonn jagħmel eżerċizzju u jgħid kemm għandu bżonn ħaddiema miegħu bħalissa u kemm għandu ħaddiema fil-preżent miegħu biex jekk jirriżulta minn dal-eżerċizzju li jistaħdem inqas ħaddiema, dawk in-nies li jerġgħu jħorġu fis-suq tax-xogħol li ninsab biċ-ċert li il-privat se jaħtafu mhux għandna kbira ħaddiema Malti. U żgur jistgħu joffru pagi aħjar ukoll. Eżatt. Jiena nemmen li mhux se nsolvu l-problema tal-overpopulation, però nistgħu nindirizzaw il-problema tal-overpopulation, ovvjament il-gvern. Allura ma nkomplux inkabruha. U nemmen li l-gvern ukoll jista' ħajnaqas ovvjament mill-ispiża tiegħu. Issa da jekk jirriżulta ovvjament li minn dan l-eżerċizzju issa jkun jgħidlek isma' għandi bżonn iżgħar ħaddiema, ma f'każ li jirriżulta għandu bżonn inqas ħaddiema, naħseb iwa di tista' tgħin biex indirizzaw. Issa, għamet ħafna diskussjoni ġewwa l-pajjiż fuq l-imbirkin inkjesti maġisterjali. Il-gvern qed jgħaddi xi liġijiet ġodda fejn prattikament ħadkun ħafna iktar diffiċli biex tiftaħ inkjesta maġisterjali. L-oppożizzjoni tidher li mhix taqbel għalmenu fuq numru ta' emendi żgur li. X'taħseb inti fuq għadi? Jiena edunaw il-punt ta' tluq. Għala bdew jinfetħu dawn il-kesti maġisterjali. Dawn il-kesti maġisterjali bdew jinfetħu meta sirna nafu li l-pulizija u l-AG ma jkunx qed itħallew jagħmlu xogħolhom. Fil-fatt x'kienet waħda mill-affarijiet li għamel gvern Laburista kif tela fl-2013. Biddel kummissarju tal-Pulizija. Għax kien jaf li b'John Rizzo bħal kummissarju tal-Pulizija il-famuża roadmap din ma setgħux iwettquha, għax John Rizzo ma kienx ħajħalli żgur ħajpermetti daw it-tip ta' ħniżrijiet. Allura bdew jintalbu nsiru inkjesti maġisterjali biex ix-xogħol tal-pulizija investigattiv bdew jagħmlu l-qrati tagħna. Normalment inti tmur għand il-pulizija titlob isir investigazzjoni, il-pulizija jekk tirriżulta mill-investigazzjoni tagħha għandha bżonn tressaq in-nies il-qorti se tressaq u mbagħad il-qorti tagħmel ix-xogħol tagħha. Imma ovvjament daw is-snin li rajna li l-pulizija għal diversi raġunijiet ma tħallewx jagħmlu xogħolhom. Issa il-gvern qed jgħid li hemm bżonn bidla fil-liġi kif isiru l-inkjesti, għax qed jgħid biex inaqqas l-abbuż. Sa diġà kif il-liġi fil-preżent
il-mekkanizmu tagħha kif inhi u maħsub biex ma jkunx hemm abbuż għax fil-fatt inti meta tmur għand il-maġistrat jekk inti dak l-evidenza qed tressa ma tkunx biżżejjed b'saħħitha biex issir inkjesta, il-maġistrat għandu kull dritt jgħidek isma' li jirfuta jiftaħ l-inkjesta, ġifri diġà inti għandek mekkaniżmu li inti joħsib ma jsirx l-abbuż, ġifri l-argument tal-gvern jaqa'. Il-gvern qed tissuġġerixxi fit-tibdil fil-liġi li qed jgħid isma' inti il-pulizija qed tmur il-pulizija li għand il-kummissar tal-pulizija għandek 6 xhur għall-pulizija għandhom 6 xhur ċans biex jagħmlu investigazzjonijiet tagħhom min qed jiġi investigat, jiġi infurmat li qed jiġi investigat. Jiena naħseb hekk xi ħadd tagħmel xi ħaġa mhux suppost f'dan is-6 xhur naħseb għandu ċans jeqred l-evidenza. Jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb li din l-emenda tiressa il-gvern mhijiex emenda qed tiġi mresqa biex l-saħħa id-dritt tagħna nsiru nafu l-verità. La biex naqqas l-abbuż milli kif isiru l-inkjesta, naħseb ħajżdied l-abbużi kif qed ngħidlek minn ċertu nies li jekk qed jagħmlu xi ħaġa ħażina daw jista' jqerdu l-evidenza. Jien naħseb dat tibdil fil-liġi qed jiġi proponut mill-gvern qed isir għax ovvjament il-gvern mhuwiex kuntent b'dak li ħreġ mill-inkjesti u jista' jagħti l-każ ukoll fl-opinjoni tiegħi issa l-gvern jaf b'affarijiet oħra li aħna għadna ma nafux bihom u jibża li hemm ċans jekk ikomplu jsiru aktar inkjesti da joħorġu fil-beraħ. Issa kien hemm ukoll minn argumenta, nafu li b'ċertu inkjesti ovvjament kellna l-każ tal-vitals, tal-isptarijiet, insomma, u affarijiet oħrajn li għadhom ħirġin s'issa, daw argumentaw li hekk il-liġi ħad inbidel kif irid il-gvern. Daw għas kienu joħorġu ħafna drabi. Volti li temmen li jekk ħanibqgħu sejrin f'dalda hija teddida wkoll għad-demokrazija li prattikament daw il-politiċi ħajġu kważi jum minn kollox. Għax diġà kanna każ ukoll fejn il-Prim Ministru qal speċi ħajproteġi jakkosta kollox lid-deputati tiegħu fodu irrelevanti jsirx ħażin jew le. Ekku, jiena naħseb dak is-statement li għamel il-Prim Ministru kien wieħed perikolus għax inti issa qed tajt isma' dak għamlu tepu ħażin ħaniddefendihom sal-aħħar. Iwa jiena naqbel miegħek perfettament li di-riforma fil-liġi kif isiru l-inkjesti iwa hija teddida d-demokrazija. Hija teddida wkoll demokrazija il-fatt li l-gvern irid itaħħad il-familja ta' Jean Paul Sofija mid-dritt tagħha li ssir inkjesta pubblika. Il-fatt li l-gvern ivvota kontra l-mozzjoni sa' il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament biex issir inkjesta pubblika fuq il-każ ta' Jean Paul Sofija. Il-fatt li l-AG ċaħdet id-dritt jew nkella li rrifjutat li tippubblika konklużjonijiet tal-inkjesta marbuta ma' 17 Black. U tir Barbaru ta' Defni Caruana Grazia daw għalija huma kollha fl-opinjoni tiegħi teddida d-demokrazija. Issa biex immorru ftit lura li konna nitkellmu fil-bidu, l-inċentivi u l-proposti li qed jagħti li għamel il-Partit Nazzjonalista fejn tidħol it-trobbija ta' tfal. Forsi tista' tidħol daqsxejn detail fuqhom. Le, u qed jgħid ħajkun hemm żidiet ovvjament fejn jidħol il-paternity leave, il-maternity leave, kif semmejt ħadd inċettivi fej jitlu il-ġenituri li ħażu jibqgħu id-dar u inċettivi wkoll fiskali għal dawk li l-kumpaniji li jiddeċiedu jinċeqgħu kif jimbuttaw qudiem it-teleworking. Okay. Naħseb li daw jistgħu jgħinu biex aħna kwalità ta' ħajja aħjar. Mela, issa hemm ukoll hawn min qed jargumenta li speċi il-klima politika isa ġiet daqsxejn minn mill-qtil ta' Defni biex ngħidu kollox. Ejsu raġa kienaw mhux ħalla ma nsejħulix ħdura, imma daqsxejn istisnilhom rashom jidħlu attakki personali fuq il-politiċi forsi minn tanaħa u minn toħra. U jien nintaqa' ma' nies li huma validi jgħidu kienx ħanħroġ nagħmel politika. Taħseb li daw qed iħallu n-nies validi lura daw l-affarijiet? Jista' jkun iwa li hawn min iva di ħaġa tant effettwah li jiddeċidi ma jħroġ għall-politika. Jiena fil-każ tiegħi ma kienx il-każ. Jiena aktar disma' ħares inti minn dejjem kellek interess fil-politika ngħidlek le mhux minn dejjem kellek interess fil-politika, anzi jiena pjuttost meta kont żgħir kont nara l-politika bħala xi ħaġa li tifret għax jiena kelli esperjenza meta kont żgħir fejn meta l-politika kienet għadha taħraq aktar millum, kien hemm attività tal-familja fejn kien hemm argument bejn familjari fejn spiċċa din l-attività tħassret. Allura dakinhar ħares il-politika bħala xi ħaġa li tifret. Allura għatina l-politika żgur mhix ħares liha, meta mbagħad kbirt kont nattendi l-kulleġġ fejn kont fis-sekondara konna fi studju soċjali konna nitalmu fuq il-politika mill-aspett
storiku kien bej interessani minn dak l-aspett il-politika, darba dal-lim ta' funti u koll, kont student fl-istess kolleġ. Niftakar kien għamel statement li baqa f'moħħi li inti tivvota partitu mhux ieħor, tissieħeb partitu mhux fieħor, mhux għax inti għandek il-familja tiegħek dejjem ivvotat il dak il-partit. Imma x'inti taraf dak il-partit rifless il-prinċipju l-valuri inti trabbejt fihom. Li inti temmen fil-viżjoni ta' dak il-partit, li temmen li inti iwa bil-proposti tiressaq jista' jġib il-ġid lill-familja tiegħek u l-kull wieħed waħda minna fil-pajjiż. Meta ovvjament kont ovvjament fid-dinja tan-negozju, meta kont fil-negozju tal-familja, bla ma titressa aktar ruħek fil-familja fil-politika għax ovvjament influenzament tan-negozju. Meta mbagħad fl-2013 tella gvern laburista waħda mill-lajta tiegħu kienet zero tolerance għal korruzzjoni u f'dawn l-aħħar 12 sena tista' rajt ma rajniex din ġlieda kontra l-korruzzjoni. Aktar ma bdew ħerġin allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni, aktar ma bdew ħerġin skandli, aktar dil-kultura ta' xejn mhux xejn bdejna narawha kullum kien. Aktar bdej jikber l-interess tiegħi lejn il-politika. Jiena nista' ngħid li jiena allerġiku għall-korruzzjoni, sakemm wasalt f'punt fejn jiena ħassejt letteralment vokazzjoni u kelli għażla ġiex għażliet qudiemi kelli jew li nibqa' id-dar fil-comfort zone tiegħi u noqgħod nikkritika li hija ħfef ħaġa, jew inkella l-għażla li kienet użet waħda diffiċli dik li nħoss mill-comfort zone tiegħi u bis-sem tiegħi nkun parti minn din il-bidla li nħoss li hemm bżonn fil-pajjiż. Issa, ftit xhur ilu kellna l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u naħseb kienet daqsxejn sorpriża li d-distak niżel b'mod drastiku. U l-Partit Laburista rebaħ biss b'7,000 vot. Għalfejn taħseb li l-Partit Laburista tilef daqshekk eluf ta' voti fi ftit żmien. Jiena naħseb in-nies ridu jwasslu messaġġ hemm barra li ġiex partiti. Il-Partit Laburista ridu jwasslu messaġġ li mhumiex kuntenti u sodisfatti l-mod kif qed jitmexxa l-pajjiż. Naħseb li kienet beżbiża. Min naħa l-oħra naħseb li dar riżultat tef aktar pis fuq il-Partit Nazzjonalista x'issa n-nies qed iħarsu il-Partit Nazzjonalista bħal dak il-partit li jista' jkun fil-gvern. Issa wkoll ħareġ survey il-ġimgħa l-oħra tal-Malta Today fej jidher li l-Partit Nazzjonalista kieku kellha ssir elezzjoni ġewwa Għawdex. Il-Partit Nazzjonalista jerġa' jirbaħ il-maġġoranza relattivament waħda komda. Fil-waqt li tajjeb nirrikonoxxu dawwa survey. Taħseb però li verament in-nies illum reġgħu bdew qed jifhmu l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-Partit Nazzjonalista wkoll qed jersaq iktar lejn in-nies forsi minn kemm kien f'dawn l-aħħar snin. Mela ħanibda mill-punt li s-service mhuwiex evanġelu, da rajnieh ovvjament fl-aħħar elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju fejn kellek ċertu surveys qed jgħidu mod u mbagħad ir-riżultat elettorali wera mod ieħor. Ma jfissirx daqshekk li wieħed m'għandux jagħtik is-surveys u m'għandux jagħmel analiżi tagħhom. F'dan is-survey kif qed tajjeb inti jidher li l-Partit Laburista u s-surveys li ħarġu minn wara l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju law qed juru l-istess trend. Li kull ma jmur il-Partit Laburista qed jitlef mill-maġġoranza tiegħu fuq Għawdex jidher li l-maġġoranza li tilef il-Partit Nazzjonalista kien hemm persentaġġ żgħir li rebħu l-Partit Nazzjonalista u l-kumplament mal fuq il-partit iż-żgħar. Jiena naħseb li dan huwa survey li jagħti tama lill-Partit Nazzjonalista, jagħti tama wkoll dawk in-nies li jemmnu li hemm bżonn bidla fil-direzzjoni u li jemmnu wkoll fil-viżjoni u fil-proposti tagħmel il-Partit Nazzjonalista. Tgħid li wasalna li hemm ma wasalniex. It-triq qudiemna hija waħda twila u għadha tela. Però jiena nemmen jekk il-Partit Nazzjonalista jkompli jafas fuq il-messaġġ tiegħu biex isaħħaħ il-messaġġ tiegħu u jara il-messaġġ tiegħu li jasal f'kull dar, jiena nemmen li u għak nibqaw maqudin u l-kol flimkien nibqaw nixbu ħabel wieħed, nemmen li bil-ħidma ta' wieħed waħda minna iva nistgħu naslu. Saqsejtni jekk il-Partit Nazzjonalista kux aktar viċin in-nies. Jiena fl-aħħar elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju kelli l-opportunità persi kont parti minn wieħed mit-teams li kienet jgħin fil-kampanja, kelli l-opportunità li mmur f'diversi lokalitajiet jew ftit mill-lokalitajiet li beda jżur Bernal Grek flimkien mal-kandidati tal-MPs u tal-kunsilli lokali, flimkien ma' xi deputati u ma' tim tiegħu fejn ovvjament jgħidu l-lokalitajiet jintaqa' man-nies tan-negozju
Il-kuntatt, ovvjament, mhux ma sirx ma baqax ma kienx biss marbut mal-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju, imma l-kuntatt man nies huwa kontinwu. Il-Partit Nazzjonalista jintaqa' ma' imsieħba soċjali, il-laqat ta' dialogu jsiru kull nhar ta' ħadd f'diversi lokalitajiet. U fil-fatt il-weekend li għadda Bernard Grech flimkien mat-tim tiegħu mal-kandidati l-ġodda li ħirġina l-elezzjoni ġenerali li jmiss, żaru ovvjament ir-residenti ta' Għawdex u l-ħwienet ta' Għawdex. Apparti meta Bernard Grech flimkien mat-tim tiegħu iżur il-fabbriki biex ikun se jintaqa' mal-ħaddiema u mad-direttur ta' dawn il-kumpanija. Ġiena naħseb iva il-Partit Nazzjonalista naħseb huwa konxu kemm hu importanti jżomm il-kuntatt. U anke l-home visits minnhom innifshom huwa mod kif il-Partit Nazzjonalista jżomm kuntatt man-nies. Mela, forsi tgħidilna xi ħaġa żgħira pożittiva fuq il-lider Bernard Grech għax tajjeb ngħidu li da bit-tajjeb u ħażin kollu kien l-unika lider f'dawn l-aħħar 12-13 sena li rnexxielu jnaqqas id-distakk għal 7,000 biss. Forsi ftit jitkellmu wkoll fuq li għandu mertu da żgur. Mhux hekk, jiena Bernard Grech qal ovvjament wara Bernard Grech hemm tim. Ovvjament Bernard Grech naħseb huwa persuna biżżejjed umli li ma jħux il-meritu kollu, anzi Bernard Grech jgħid li l-kol flimkien bħala tim irnexxiena niksbu dan. Jiena li nammira f'Bernard Grech u li ngħidu hekk jogħġobni fih bħala persuna li fih nara rifless. Tal-istess prinċipli u valuri nemmen fihom jiena, nara fih rifless tal-prinċipju u l-valuri kemm huma importanti għalih il-valuri tal-familja. Huwa persuna ħafna umli. Issa, għalfej temmen li l-poplu għandu jerġa' jafdal il-Partit Nazzjonalista meta ħad tiġi l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb li n-nies għandhom jagħtu fiduċja tagħhom lill-Partit Nazzjonalista għax jien ovvjament nemmen fil-deċiżjoni għandu l-Partit Nazzjonalista u nemmen li bil-proposti li qed jressaq il-Partit Nazzjonalista semmejna uħud minnhom. Nemmen jista' ħajġib il-bidla li hemm bżonn għal dan il-pajjiż. Jiena naħseb daw l-aħħar 12 sena mhux qed ngħid li ma sarx tajjeb għax naħseb ma nkunx onest jekk ma ngħid ma sarx it-tajjeb. Jiena nemmen li kull partit li jkun fil-gvern jagħmel it-tajjeb, ovvjament ħadd mhu perfett, kulħadd għandu nuqqasijiet tiegħu, però jiena dit tip ta' korruzzjoni qatt ma rajt, rajna matul dal-aħħar 12 sena. Allora naħseb li hemm bżonn bidla u nemmen li huwa bil-viżjoni għandu l-Partit Nazzjonalista u bil-proposti li għandu jista' pajjiżna nieħu lura id-dinjità li kien kellu jista' joffri futur aħjar kull wieħed waħda minnha. Mela, mmorru għall-aħħar domanda Ludwig. Għalfejn in-nies għandhom jivvutaw lilek bħala persuna u kif forsi jistgħu jagħmlu kuntatt miegħek biex ikunu jafu wkoll x'lest li tagħmel għalihom daw hekk xi darba tkun rappreżentant fil-Parlament Malti. Jiena ovvjament ma hemm ħafna jistaqsuni speċi inti fiex tarak li inti tista' tkun tarf il-ħidma tiegħek jiena għandi għall-qalbi ovvjament fejn jidħol l-aspett soċjali fil-fatt kif semmejtlek aktar qabel fil-programm. Jiena fejn jitlu daw il-proposti fejn jressaq il-Partit Nazzjonalista fejn jista' jgħin isaħħaħ il-familji tagħna jinteressani ħafna, nħoss li jiena dak usu ngħidu hekk in-niċċa li jiena nħossni jintajjeb fiha, is-soċja interessani ħafna u anke ovvjament fejn jidħlu ovvjament proposti jistgħu jgħinu l-familji tagħna biex jindirizzaw l-għolja tal-ħajja, se jkollna kwalità tal-ħajja aħjar. In-nies jistgħu ovvjament jikkontattjawni jew permezz ta' WhatsApp jew jistgħu jitlu fuq il-Facebook page tiegħi. Fejn hemmhekk aktar quddiem fuq il-website jista' jkollhom dak jkun jagħmel kuntatt dirett miegħi through WhatsApp, Messenger u fuq social media. Mela Ludwig, nirringrazzjak tal-li kont magħna fil-programm, għaddejna diskussjoni interessanti. U nawguralek ovvjament suċċess ukoll fl-elezzjonijiet li ġejjin il-qudiem. Grazzi ħafna. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom biex issegwuna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.